Komplit il-kumpilazzjoni tal-provi kontra Elliot Paul Busuttil li hu suspettat fil-każ tal-qtil ta' Mario Farrugia. Il-katavru ta' Farrugia li kellu 62 sena nstab fil-bagol tal-karozza tiegħu stess f'Witħal Qormi fil-5 ta' April. Fil-qort intqal li s-sinjal tal-mowbal u l-filmati minn kamras tas-sigurtà kienu utli sabiex jiġi identifikat is-suspettat qattil f'dan il-każ. Fost ix-xhieda kien hemm espert tal-informatika li nħatar mill-maġistrat sabiex jeżamina l-filmati tal-kamras u jistabbilixxi l-pożizzjoni ta' diversi mobiles permezz ta' triangolazzjoni. Fost il-lokalitajiet fejn ġew eżaminati diversi kamras tas-sigurtà kien hemm Ħattart, Santa Venera, il-Marsa, Ħal-Qormi u xi lokalitajiet oħrajn. Fl-investigazzjoni ġew eżaminati wkoll madwar 21 tamir elettroniku u 18 il-SIM card. Josh Hogan, żagħżugħ Brittaniku residenti San Pawl il-Baħar, inħeles mill-arrest wara li ġimgħix li kellu fil-pussess tiegħu 470 gramma ħaxixa. Huwa allegatament instab bil-kannabis mhux għall-użu esklusiv tiegħu fi triq il-Fortizza f'San Pawl il-Baħar is-Sibt li għadda. Id-difiża qalet li żagħżugħ ilu joqgħod Malta għal 6 snin, jaħdem u familtu toqgħod hawnhekk ukoll. Sakemm tinqata' s-sentenza l-qorti ordnat li żagħżugħ jingħata l-għajnuna minħabba droga u sabiex tingħatalu għajnuna psikoloġika. Huwa ġie ordnat jiffirma fl-asta tal-Pulizija tal-Awra kuljum bejn il-5 ta' filgħodu u 8 ta' filgħaxija u l-qorti ordnatlu wkoll li jrid ikun id-dar fit-8 ta' filgħaxija. Fost aktar kundizzjonijiet ġie ordnat iħallas depożitu ta' 5,000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro. Angelo Svella ta' 70 sena ngħata l-libertà proviżorja wara li qatt aktar minn sena l-ħabs minħabba li fl-2017 kien akkużat b'serq tal-fuel. Huwa kien akkużat li seraq fuel b'valur ta' 50 euro minn pompa tal-petrol f'Ħal Qormi. Il-qorti laqgħet it-talba tal-ħelsien mill-arrest bil-kundizzjoni li jiffirma fir-reġistru darbtejn fil-ġimgħa u jagħti depożitu ta' 2,500 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro. L-akkużat poġġew ukoll taħt ordni ta' probation u ta' trattament sakemm tingħata s-sentenza finali f'Diċembru. Francesco Melchiore, Taljan ta' 30 sena ta' sentenza sospiża wara li ħadd li għadda seraq nuċċali minn ħanut fl-ajruport ta' Malta. Il-Pulizija infurmat lill-qorti li l-uffiċjali identifikaw lill-akkużat minn filmati tal-kamras tas-sigurtà. Wara li semmet is-sottomissjonijiet il-Maġistrat Grima kkundannat lil Melchiore 6 xhur ħabs sospiżi għal 3 snin.